L-għaqda bejn l-Ewropa u l-Afrika kienet il-qofol taċ-ċerimonja ta' ftuħ tal-Valletta Summit. Dan kien issimbolizzat mill-monument forma ta' oqda, simbolu ta' relazzjoni eqreb bejn iż-żewġ kontinenti. Monument li jissimbolizza wkoll il-qagħda ġeografika ta' pajjiżna, il-punt li jaqqat l-Ewropa u l-Afrika. Iżda iktar minn kollox dan kien rifless fin-numru kbir ta' mexxejja li laqgħu l-istedina ta' Malta u ġew għall-Valletta Summit. Għal-ħabta tal-5:30 fi Pjazza Kastilja, il-mexxejja kollha mill-Ewropa u l-Afrika deru neżlin it-taraġġ tal-Berġa ta' Kastilja. Kien ftit wara li kien inawgurat il-monument tal-artist Malti Vince Briffa fl-isfond ta' dawl proġettat li wera bnadar ta' pajjiżi li attendew għal dan is-summit storiku. Il-preparamenti li kienu għaddejjin f'dawn l-aħħar jiem issarfu fi spettaklu ta' dawl li fl-istess waqt kienet riflessa t-tema tas-summit innifsu, id-dialogu bejn iż-żewġ kontinenti. Iċ-ċerimonja ta' ftuħ kienet akkumpanjata minn mużika li tħejjit apposta għal dan l-avveniment. L-inawgurazzjoni kienet segwita minn minuta silenzju li fakret ħajjet dawk li tilfu ħajjithom fi vjaġġ ta' tama lejn l-Ewropa. Min hawnhekk il-mexxejja kienu eskortati lejn dar il-Mediterran għal konferenzi biex minn hemm jingħata bidu għal dialogu uniku, dialogu bejn iż-żewġ kontinenti.